Sitwazzjoni ta' konfużjoni sħiħa li waslet biex id-Dipartiment tal-Emerġenza jispiċċa mwaħħal. Tant li t-tobba u l-infermiera ma kellhom spazju fejn jeżaminaw il-pazjenti. Din is-sitwazzjoni rriżultat wara li l-awtoritajiet iddeċidew li jagħlqu l-kuridur tal-pedjatrija biex ma jkunx hemm kritika fil-midja. Il-pazjenti kienu qed jitpoġġew f'dan il-kuritur minħabba l-problema ta' nuqqas ta' sodod fl-isptar Mater Dei. Iżda wara li l-awtoritajiet iddeċidew li jagħlqu dan il-kuritur, il-pazjenti, anke dawk li jkunu tiġarawhom it-tobba u l-infermiera kienu qed jispiċċaw jitpoġġew fl-emerġenza minħabba in-nuqqas ta' sodod. Kien hemm pazjenti li saħansitra kienu ilhom fl-emerġenza mill-4 ta' wara nofsinhar ta' tnejn li tħallew hemm wara rilagħhom it-tobba. Kien għalhekk li fl-aħħar sigħat il-Union tal-Infermiera u l-Qwiebel MUMN tat direttiva biex jitneħħew il-pazjenti mill-emerġenza. Dan hekk kif kien hemm staġnar fl-emerġenza kif intlew il-holding area, il-kuritur tal-emerġenza, Area 2, Area 1 u kull parti oħra tal-emerġenza.